Uwa tassew ta' pjaċira li għalija lil-lejla. Għat nala għaditni dija ta' dan il-ktieb ta' riċerka dwar il-governanza, il-korrettezza politika u t-mexxija ta' servizz pubbliku f'ambjent soċjali, ekonomiku u politiku li l-ħin kollu jinbidel. L-ewwel volum ta' din ir-riċerka li kienet editjata wkoll minn Dr. Mario Thomas Vassallo kellha importanza kbira fil-fema tiegħi għal kull min huwa interessat fil-ħajja politika, kemm jekk hu politiku kif ukoll jekk huwa akademiku. Huwa ta' sodisfazzjon u ta' interess kbira lija li dan it-tieni volum dwar il-ħajja pubblika f'Malta li ġimni dil-lejla jiġbor flimkien varjetà wiesa ta' oqsma dwar il-ħajja pubblika. U fost loqsma mill-aktar rilevanti li laqtuni hemm il-fatt li dan huwa xogħol ta' akademiċi u studenti Maltin li f'ħafna każi mhumiex ġejjin mid-dinja akademika biss iżda għandhom ukoll esperjenza diretta fix-xogħol tal-gvern u ta' entitajiet pubbliċi. Għalija huwa interessanti wkoll il-fatt li dan il-volum jiġbor fih ix-xogħol ta' akademiċi u studenti li jirrappreżentaw flimkien qatt ta' opinjonijiet u twemmin differenti, iżda li individwalment u flimkien għandhom passjoni mhux biss għall-public policy, iżda l-dak kollu li huwa korrett u dinjitus u fuq kollox jien kif rajt imħabba kbira lej pajjiżna. Jalla din l-inizjattiva u dal-isforz ta' tant nies li jixtiequ jaraw il-ġid fil-komunitajiet tagħna ikompli fi żmien li ġej. Wara li smajna u jien sfortunatament ma rnexxilix nisma' kollox l-interventi informati u ffukati dwar l-implikazzjonijiet tar-riċerka f'dan il-ktieb mingħat ta' esperti u akademiċi żgulli mhux se żarda fl-eluq għal din it-tnedija nidħol f'xi dettall ta' din ir-riċerka interessanti. Iżda meta kont qed inħejji għal dan l-intervent ħassejt li kelli naqsam magħkom xi riflessjonijiet li għandhom effetti diretti fuq il-well-being taċ-ċittadini tagħna. Il-ħajja pubblika tmiss lil kull ċittadin kif smajna lil-Sur Kutajjer. U la darba ngħixu f'soċjetà ma nistgħux nagħżlu ninqataw mill-ħajja pubblika anke jekk nagħżlu li nibqgħu ċittadini privati. Dan għaliex dak kollu li jiġri madwarna b'konsegwenza ta' deċiżjonijiet meħuda mill-policy makers joqtuna mill-qrib. Għalhekk huwa importanti li minnu fil-ħajja pubblika jaħdem biex jassigura li jkollna policies li jinkludu lil kulħadd għax jinkoraġixxi il-parteċipazzjoni. Jien nemmen li d-demokrazija tagħna llum tesiġi li minnu fil-ħajja pubblika jassigura ambjent ċira, safe u rispettuż biex iċ-ċittadini kollha jipparteċipaw huma minn huma. Nemmen ukoll li dan huwa l-livell li jmiss għat-tisħiet tad-demokrazija tagħna li teħtieġ tkompli tevolvi. U dan jista' jsir ċittadinanza effettivament attiva. Kif jgħid John Dewey, filosofu Amerikan u riformatur tal-edukazzjoni, democracy must begin at home, u fil-fatt huwa kwotat anke fil-ktieb li ġi imniedillum. Jien nemmen f'din it-teżi ta' Dewey. Kulħadd jammetti li d-darja l-ewwel skola u allura jekk id-darja l-ewwel skola, id-demokrazija tittit kompla fl-iskel tagħna. U hawnhekk nistaqsi, x'tip ta' edukazzjoni qed nagħtu l-itfal tagħna? Hija edukazzjoni passiva jew attiva? Qegħdin nagħtu l-itfal tagħna u l-iżżazax tagħna permezz tas-sistema edukattiva, qegħdin nagħtuhom dak l-empowerment adattat biex isiru ħassiba kritiċi u sussegwentement isiru ċittadini attivi biex il-qudiem isiru mexxejja effettivi ta' pajjiżna. Pajjiżna minħabba ċ-ċokonti u r-rabtiet familjari li għadhom qawwija, il-ħajja pubblika jista' jkollha riżultati mill-aqwa u taġi dirett għall-komunitajiet tagħna. Jekk jiġri dan, nemmen li tkun aktar faċli nibnu nsaqqu s-soċjetà, soċjetà tas-sew li tkun tas-sew inklusiva u parteċipattiva. Nemmen li Malta tista' tkun mudell għal ħaddieħor ta' ħajja pubblika pożittiva li tissarraf f'inklużjoni, fil-parteċipazzjoni u f'demokrazija aktar effettiva. Il-ħajja komunitarja tagħna kienet u tibqa' waħda mill-karatteristiċi importanti u fondamentali tas-soċjetà Maltija li fuqha inbniet u kompli tista' ħasan sitra anke id-demokrazija parlamentari tagħna. Ir-rabt essenzjali bejn il-ħajja pubblika u l-ħajja komunitarja
jisħaq fuq anke Brill fil-ktib tiegħu Mistaking Community Life for Public Life. U huwa wkoll ikkwotat f'dan propju dal-ktib riċerkat li ġie minnidillum. U huwa ħan ikkwota lil Brill fejn jgħid: "The true nature and purpose of public life must remain rooted in community life. Otherwise, it will be rendered artificial and possibly ineffective." U għalhekk ukoll nemmen li l-ħajja pubblika trid tirrifletti r-rispett, l-inklużjoni u l-parteċipazzjoni, għax kif jgħid il-Malti l-eżempju jkaxkar. Hija t-tama tiegħi li l-ħajja komunitarja f'pajjiżna tgħix effettivament dawn il-valuri. Minn barra dan ma nistax ma nsemmix lat kbir ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi li jkomplu jsaqqu fostna l-ambjent komunitarju, għax jiffurmaw parti essenzjali mill-attiviżmu ċiviku, jkomplu jsaqqu d-demokrazija u l-valur ta' solidarjetà li nemmen li għandhom li għandu jgwida lil policy makers biex iħarsu l-ġid komuni fostna. Huwa d-dmir tal-politiċi f'demokrazija effettiva għax tħaddem l-inklużjoni u l-parteċipazzjoni li jassiguraw li l-politika tagħhom tiċċentra fuq il-ġid jew il-well-being ta' kull ċittadin. F'demokrazija effettiva għax għandha governanza tajba, m'hemm l-ebda lok għall-interessi individwali li jimminaw il-ġid komuni. M'hemm l-ebda lok għall-diskriminazzjoni kemm fuq bażi ta' ġeneru, etniċità, reliġjon jew status soċjo-ekonomiku. M'hemm l-ebda lok għall-diviżjoni jekk verament nemmnu li l-paċi u s-solidarjetà huma l-pedament ta' soċjetà demokratika. Dan il-ktieb nemmen li ħareġ fi żmien opportun minħabba l-inċertezzi ta' madwarna. Minn dak li qrajt jien dal-ktieb għandu jfakkarna kemm huwa urġenti li fil-ħajja pubblika u komunitarja tagħna jinħtieġ ikollna kultura sostenibbli ta' solidarjetà, ta' well-being u ta' paċi. Qabel nagħlaq dal-interventi jrid nieħu l-opportunità biex insellem lill-akademiċi u lill-istudenti kollha li kienu involuti f'din ir-riċerka ppubblikata f'dan il-ktieb tal-kontribut qawwi li taw briss ix-xjenza politika f'Malta. Fl-ħarnet żgur mhux lanqas irrid nifraħ liż-żewġ edituri lill-Dr. Mario Thomas Vassallo u lill-Dr. Carmel Tabone. Żgur li dawn is-sentejn fissru għalikom ħidma kontinwa biex wasaltu biex tippubblikaw dan il-ktieb li bla dubju ser isib post denju fil-militenzja. Rrid ukoll nawgura li d-Dipartiment tal-Public Policy fih dan il-Fakultà tal-Ekonomija, l-Management u l-Accountancy fl-Università ta' Malta li jara fil-bżonn tar-riċerka f'dawn l-oqsma tal-ħajja pubblika u biex tkomplu bil-ħidma sewja tagħkom fil-futur. Fl-aħħar nett, nemmen li flimkien rridu nkomplu naħdmu maċ-ċittadini kollha ta' dan il-pajjiż u b'mod partikulari ma' tfal u żgħażagħ tagħna biex dak li qed turina anke r-riċerka minn kliem ngħaddu għall-fatti briss it-tisħiħ tad-demokrazija f'pajjiżna. Grazzi. Grazzi.